Nsellem lil kull min huma maqut magħna permezz ta' dan il-live stream ta' Facebook lill-komunità kollha ta' Kana għal din ir-raba' ġurnata fil-mixja tagħna tal-eżerċizzi tar-Randan, f'ċirkustanzi ħafna differenti mis-soltu. Jew fejn aħna minn ġo djarna, kull fejn aħna niftħu qalbna lil Mulej u nitolbuh imexxina u jagħtina l-Ispirtu Qaddis tiegħu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Mulej Missier Qaddis inrodulek ħajr ta' dak kollu li jient u ta' dak kollu li jaħna għalik. Inrodulek ħajr li huwa jient li tmexxi l-istorja tad-dinja u l-istorja ta' ħajjitna. Inrodulek ħajr anke meta ma narawkx tmexxina, anke meta ma nħossukx preżenti. Imma aħna ċerti li inti hemm daqskemm kont hemm fuq is-salib ta' ibnek. Ntolbuk tiftħilna qlubna għall-kelma li tixtieq twaslilna permezz ta' ibnek Ġesu. U għalhekk nitolbuk tibgħat fuqna l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Ħajkebbes il-qalb u jagħmilna strumenti doċli f'idejk. Dan nitolbuh bl-interċessjoni ta' Omna Marija ta' Kana, bħalma hi daħlet, interċediet għal dik il-koppja li qed tiżżewweġ, jekk nitolbuha tidħol għalina lkoll. U Marija li dħalt fid-dinja mingħajr teba' aqlanna l-grazzja li noħorġu minnha mingħajr ħtija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Fejn wasalna s'issa fil-mixja tagħna ta' dawn l-eżerċizzi? Qed nippruvaw xi ftit jew wis nieħdu t-tema ta' kif ħaniltaqa' dejjem aktar ma' Alla bis-serjetà b'mod veru. Biex niġbor hekk fi 3 sentenzi il-mixja tagħna sal-lum kienu dawn. Fl-ewwel ġurnata bil-figura ta' Bartimew edna jiltaqa' mal-Mulej tas-sew minnu fqejr u allura jixtieq xi ħaġa iktar, dawl iktar, id-dawl li jiġi mal-Mulej. Il-Vanġelu jintlaqa' mill-foqra, minn dawk li f'qalbhom għandhom wisq għalih. Fit-tieni ġurnata ukoll immexxija mill-ġrajja tal-laqgħa ta' Bartimew lama ma' Ġesu, tkellimna fuq il-mantar li Bartimew iħalli. Jiltaqa' mal-Mulej minn mhux marbut ma' ħafna allat foloz, ma' ħafna sikurezzi foloz. Imbagħad il-bieraħ permezz tal-ġrajja ta' Marta u Marija edna li jiltaqa' mal-Mulej min lil Ġesu ma jimmaġinax xi ħadd bħall-oħrajn. Xi ħadd jiġifieri li rrid noqgħod attent miegħu għax inkella ma ngħaddix mill-eżami tiegħu, xi ħadd li rrid noqgħod nippreżentalu l-aħjar faċċata tiegħi għax inkella min jaf se jaħseb, min jaf se jagħmel. Jiltaqa' mal-Mulej min bħal Marija. ċert li jekk sempliċement jintafa' f'riġlejn Ġesu mingħajr ma jagħmillu xejn, Ġesu se jħobbu, se jurih min huwa għalih. Illum hekk nixtieq li nagħmlu pass ieħor. Li se nagħmlu bil-mod il-mod illum se nitkellmu fuq wieħed mill-vizzi kapitali. Dawk illi aħna nsejħu l-irjus, naħseb meta konna żgħar konna nsejħulhom, forsi fil-katekiżmu li tallimna, l-irjus ta' dnubiet il-mejta jew il-vizzji kapitali. Dawk għaliex isejħu rjus ta' dnubiet il-mejta huma 7 modi ta' ħażen illi iġibu ħażen ieħor. Niftakruhom naħseb is-supervja, ir-rabja, l-ejra, il-gula, ix-xeħħa, il-lussurja u las. Jew kelma oħra flok las l-aċċidja, kelma li ma tantx nafuha imma
propjament dal-vizzju kapitali li aħna dan wieħed mill-7 rjus ta' dnubiet il-mejda li aħna nsejħulu las, ġeneralment jissejjaħ l-aċċidja. U llum nixtieq nitkellmu ftit fuq dan, nitlu fit-tema bil-mod il-mod ma' xulxejn. Allura aħna fil-ħajja tagħna kollha kemm aħna għandna modi differenti kif inħarsu lejn il-ħajja. ċo mhux kulħadd l-istess, veru, fis-sens illi hawn min hu aktar mifxul, dejjem mifxul, u hawn min hu aktar kalm. Min pereżempju dejjem beżan u min jaffronta l-ħajja b'mod verament kuraġġuż. Hawn min għalih kollox jgħaddi u hawn min isib ix-xara fl-aġina. Hawn min pereżempju dejjem pożittiv, dejjem ottimist. Hawn min imma dejjem jara in-nieqes. Tassew, kollha kemm aħna inħarsu lejn il-ħajja b'mod differenti. Imma li hu żgur li ġeneralment, tendenzjalment, fil-ħajja aktar ninġibdu donnu jisu aktar jattirana n-negattiv mill-pożittiv. ċoe ġeneralment wieħed aktar pereżempju jinnota difett milli jinnota kwalità tajba. Anke jekk naraw l-aħbarijiet, pereżempju ġeneralment, jew tara xi programmi, pereżempju fuq it-Taljan, spiss, ġeneralment ikunu mimlijin b'affarijiet negattivi, xi traġedja, xi qtil, għaliex dawk jiġbdu, dawk jagħmlu audience. Anke pereżempju ġieli kien hemm esperimenti fil-ħajja fejn pereżempju nagħmlu gazzetta b'aħbarijiet tajba biss. Ġeneralment dawn il-gazzetti fallew. Dejjem fallew. Jekk trid pereżempju xi ħadd jisimek tirrakkonta storja u xi ħadd jisimek, x'jiġri? Irrakkonta xi ħaġa negattiva fuq dak li jkunu f'daqqa waħda jaqa' silenzju. Ġeneralment aħna f'ħajjitna aktar ninġibdu min-negattiv, aktar ninġibdu mid-difett, aktar inħarsu lejn it-tazza nofsa vojta milli nofsa mimlija. Pereżempju anke jekk il-kliem fuq iż-żgħażagħ fuq iż-żgħar dejjem spiċċat id-dinja, dawn diżastru, kemm konna differenti aħna. Mbagħad interessanti li kitmur 2000 sena ilu tistaqra xi ħaġa li kiteb awtur ta' 2000 sena ilu l-istess igerger għal ġenerazzjoni żagħżugħa. Ġeneralment aħna naraw l-affarijiet in-negattivi. Jekk għandna nażlu, ħanażlu li nikkritikaw mhux li nfaħru. Jekk ħanażel li nifraħ jew li nokrob aktar sejjer nokrob. Mill-banda l-oħra, il-bieraħ, spiċċajna b'dik it-talba li Marija għamlet biex tfaħħar lil Alla, ir-ruħi tfaħħar. Fis-sens mill-banda l-oħra, Omna Marija u bħala diversi oħrajn, pereżempju l-istess Eliżabetta li Marija marret għandha, Marija x'kienet tagħmel? Kontinwament Marija qiegħda attenta għal dak illi Alla qed jagħmel fil-ħajja tagħha, kontinwament. U hija xogħod tal-ħwejjeġ kbar li l-mulej qed jagħmel magħha. Infatti minn fom Marija toħroġ dik it-talba ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej, l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi għax hu xeħet għajnejh, eċetera, eċetera. ċoe il-viżjoni tagħha tal-ħajja, l-mod kif tħares lejn il-ħajja Omna Marija huwa l-mod ta' min attent għall-opra ta' Alla. Ta' min hu ċert illi Alla jaħdem fl-istorja tal-bniedem, fl-istorja tagħha. U bħalma Alla hu preżenti fl-istorja ta' Marija, bħalma Alla hu preżenti fl-istorja ta' ħafna qaddisejn, Alla hu preżenti u jaħdem fl-istorja tiegħi, fl-istorja ta' ħajti. U Marija li kienet attenta għal Alla li qed jaħdem, li qed jaġixxi fl-istorja ta' ħajjita, ir-risposta tagħha għal din l-azzjoni ta' Alla f'ħajjita huwa l-istaġib, huwa r-ratti l-ħajr. Marija qed tqis li kull met jingħatala, kull ma għandha huwa don. Mhuwiex dritt tagħha, imma xi ħadd tagħżel li jagħtihula. U allura dan kollu fil-ħajja u fil-qalb ta' Marija inissel sens kbir ta' ferħ
u tastaġib. Għax il-ħajja qed tgħixha kontinwament bħala don, mhux bħala dritt. U jiena u int malli ħajjitna nibdew naqrawha kollox bħala don għax hekk hu tassew. Jien għandi dritt fuq xi ħaġa, għandi dritt għal xi ħaġa f'ħajti, għandi dritt tal-persuna tiegħi, għandi dritt tal-eżistenza tiegħi, m'għandejx. Għandi dritt ngħix sekond oħra, m'għandejx. Imma moti lili bħala don. U jekk nidħlu f'din il-mentalità li kollox huwa don ta' Alla kif tassew, allura li x'kien ħaġa f'ħajti tfakkarni f'Alla. Li x'kien ħaġa tfakkarni kemm jien maħbub, kemm jien għażejż. Li x'kien ħaġa tfakkarni li jien sibt grazzja quddiem Alla, sibt grazzja quddiem Alla bħal Omna Marija. Allura bil-mod il-mod jekk qalbi tinfetaħ għal Alla u għal fatt li kull ma għandi huwa don kif tassew, aktar ma jgħaddi żmien aktar nagħmel l-esperjenza personali tal-imħabba ta' Alla. Bil-mod il-mod Alla ma jibqax idea għax għalmuni li jeżisti Alla, imma Alla jsir parti minn ħajti u aktar ma nkun attent għalih, aktar niskopri kemm hu preżenti. Aktar ma nkun attent għad-doni tiegħu, aktar niskopri li hu miegħi. U hemm nagħmel esperjenza personali ta' Alla li huwa faithful, ta' Alla li huwa ħellies, ta' Alla li huwa dejjem miegħi u ma jitlaqnejx, u ta' Alla illi jeħlisni, ta' Alla li salvani. U meta tagħmel l-esperjenza ta' Alla dik ma jista' joħodilek ħadd. Ara idea, kunċett, dak ma' żmien tista' tibdlu. Imma esperjenza, dik hija l-esperjenza tiegħek, dik ma jista' joħodilek ħadd. U għalhekk hekk l-ewwel stedina li nixtieq nagħmel lili u lilkom hija dejn. Kemm importanti nkunu attenti għall-opra ta' Alla f'ħajjitna, għal dak li Alla qed jagħmel f'ħajti. Għax Alla mhux rieqed, għax Alla f'ħajjitna jaħdem, għax Alla permezz tal-ħajja jixtieq jurina ħafna affarijiet. Kważi nistgħu ngħidu li id-direzzjoni ta' ħajti tiġini mill-kelma ta' Alla imma wkoll mill-istorja ta' ħajti, illi fija Alla jaħdem, illi Alla timexxi. U allura d-domanda l-kbira li wieħed hekk mistieden jagħmel fuq ħajtu hija Alla fejn hu? Alla fejn kien f'dil ġurnata? Alla fejn kien f'dawn is-snejn? Din id-domanda. Alla x'ixtieq jurini fil-ġrajiet tal-ħajja, fil-ġrajiet tal-ħajja tad-dinja u tal-ħajja personali tiegħi? Din id-domanda għandha tkun id-domanda tan-nisrani. Alla fejn kien illum? Ikun mument ta' talb mill-isbaħ. Alla fejn kien illum? X'tani lili? Min kont jien għalih? Fejn rajtu? X'rid jgħidli Alla llum? Ikun l-isbaħ eżami tal-kuxjenza, illi mhux iċċentrat biss fuq fejn inqast jien, imma aktar miftuħ għal dak li Alla qed jagħmel f'ħajti. U allura r-risposta bil-mod il-mod tkun ir-ratt il-ħajr, tkun il-ferħ, tkun l-apprezzament tal-persuna tiegħek għax tinduna kemm inti prezzjuża f'għajnejn Alla. Il-dan kontinwament inkollu jimlik bir-rigali u bid-doni tiegħu. Fejn tidħol l-aċċidja, dan il-wieħed mill-vizzi kapitali, wieħed mill-7 rjus ta' dnubiet il-mejta, fejn tidħol l-aċċidja? Għax l-aċċidja hi totalment il-kontra ta' dan. L-aċċidja huwa dak il-vizzu kapitali illi meta jaħkmek, meta jidħol inkies fejn fil-qalb u fil-ħajja tagħna, bil-mod il-mod inti ma tibda tapprezza xejn mill-ħajja tiegħek. Meta inti bil-mod il-mod dak li qed tgħix, dak illi għandek, jew dak illi għext fil-passat, dak illi ġralek, kollu jsir żbaljat u ħażin. Nibda bil-mod il-mod, inqis dak kollu li jien, dak kollu li għandi, dak kollu li ngħix, bħalli kieku ħażin, żbaljat.
U allura jien meta jiġrili hekk x'qed ngħid? Qed ngħid illi Alla ma jaħdimx f'ħajti. Alla mhux preżenti f'ħajti. Jekk kull ma għandi huwa ħażin, jekk kull ma għandi huwa żbaljat, jekk kull ma jien huwa żbaljat, mhux suppost għandi hekk, jew mhux suppost jien hekk, allura diffiċli nara lil Alla fil-ħajja tiegħi. U ovvjament allura ferħ f'ħajti m'għandix u nimmaġina illi nikseb il-ferħ inkun kuntent jekk issa jkolli ħajja differenti. Jew li kieku kelli ħajja differenti. Jew li kieku għandi dak l-oġġett li issa m'għandix. Il-vizzju kapitali msejjaħ ta' l-aċċidja. Wieħed mis-7 irjuż ta' dnubiet il-mejta. U dan il-vizzju kapitali, dan id-dnub jekk jidħol fil-qalb jaffettwa kollox, jaffettwa kull parti ta' ħajti. Ejja nagħmlu ftit eżempji. Jekk pereżempju ġismi, id-don li għandna tal-ġisem tagħna. F'daqqa waħda ġismi bil-mod il-mod tidħol hekk din l-idea, din il-konvinzjoni li ġismi huwa ħażin. U allura jien ma nistax inkun kuntent, u allura li ma jħobbnix għax tani dan ġismi żbaljat. Ara li kieku jkolli ġisem ieħor, ara li kieku pereżempju jien differenti f'ġismi, hemmhekk inkun kuntent. Jekk inħares pereżempju lejn l-istorja ta' ħajti, lejn il-passat tiegħi, nibda ngħid le l-passat tiegħi kien ħażin, totalment, għaddejt minn ħafna affarijiet, dak kollha kienu żbaljati. Ara li kieku l-passat tiegħi kien differenti, hemmhekk kont inkun kuntent, hemmhekk kieku llum sewwa jien, imma l-passat hekk m'hemmx tagħmel, jien bil-fors żbaljat u ħażin. U Alla żbalja totalment. U dan jgħod pereżempju għall-familja tiegħi, jgħod tal-ommok għall-missierek, li kieku kelli missier differenti, imma dak kelli, dik l-om kelli. U allura l-om jien ma m'hemmx tagħmel. Alla żbalja f'ħajti, żbalja totalment. Ara li kieku kienet differenti, hemmhekk aħjar. U jekk pereżempju niġu biex ngħidu fuq ix-xogħol li għandek illum. Jiena pereżempju assejs, all right, assejs u jiet pereżempju fil-parroċċa tal-Qala, kif fil-fatt jien. X'nibda ngħid? Il-parroċċa tal-Qala żbaljata. Ara li kieku jiet f'parroċċa oħra jien hemmhekk inkun kuntent, imma marelli fil-parroċċa tal-Qala batuni. U la batuni hemm ma nistax inkun kuntent, ma nistax inkun sew, ma nistax naħdem hemmhekk għax nibda nimmaġina ħafna affarijiet għax in-nies, għax il-kappillan. Ara kieku qed x'imkien ieħor, ara kieku għandi xogħol differenti, ara li kieku għandi grupp differenti, kieku kemm naħdem kemm inkun sew, imma ma dan ma jistax ikun, li dan ħażin, da żbaljat. U dan japplika pereżempju għal dak li għandi, kieku għandi xi ħaġa, imma la għandi din m'hemmx tagħmel, ma jistax inkun ferħan, ma jistax inkun kuntent illum issa, ma nistax naħdem issa. Ir-relazzjonijiet tagħna li kieku għandi ħbieb differenti, li kieku tax-xogħol differenti. U l-istess il-vokazzjoni tiegħi. Jien qassejs, u bil-mod tibda tidħol il-konvinzjoni, qassis mhux sewwa, li kieku miżżewweġ bħalissa kemm ikun li kieku naħseb kien żbaljat Alla li sejjaħ li jew li ħassejt li sejjaħ li għal qassejs. Ara li kieku m'iniex qassejs, kieku miżżewweġ. Jew ara li kieku l-miżżewġini, ara kieku żżewweġt lil dejk flok lil dejn, lil dak flok lil dan, il-laħwa kieku ħajti tal-ġen, imma żewwiġt lil dan. Ħajti spiċċat. Allura l-aċċidja tibda tidħol dil-konvinzjoni illi kull ma jien, kull ma kont u kull ma għandi huwa żbaljat. Alla żgur ma ħadimx hawnhekk, Alla żgur ma kienx preżenti. Ara li kieku tani xi ħaġa differenti, ara li kieku l-passat kien differenti hemmhekk. Ara li kieku il-vokazzjoni tiegħi oħra, ara li kieku r-raġel ieħor jew marti oħra kieku hemmhekk iva. Hemmhekk kont narah li Alla jaħdem, imma f'dawn ma jistax ikun illi Alla jiet jaħdem. U allura ħalli nitlu xejn aktar fil-fond hekk ta' kif nindunaw dejjem aktar bl-aċċidja f'ħajjitna, ta' mbagħad x'forom tieħu fil-ħajja. Pereżempju jiġu mumenti jew żminijiet fejn l-entużjażmu
għal dak kollu li tagħmel is-soltu li jien tas-sejħa tiegħek eċċetera, l-entużjażmu jibda jonqos. Mhux dejjem kont hekk, imissa f'daqqa waħda beda jonqos l-entużjażmu. Isu meta m'hemmx aktar il-ferħ illi tagħmel xi ħaġa, m'hemmx aktar il-ferħ tal-ħajja. L-affarijiet tibda tagħmilhom kollha biqrusa. Kollox tqejl, kollox diffiċli. M'għandek apptit ta' xejn, m'għandekx apptit timpenja ruħek. Id-diffikultajiet li fil-ħajja kollha kemm aħna għandna, id-diffikultajiet li qabel kienu meqjusa normali. Kont diffikultà imma kont affronta normali. Issa jsiru kbar wisq, impossibbli taffronthom, ibeżżewna ħafna. U kull forma ta' dbatija jiena nibda nitbiet ħafna minna, jisu allerġija għal kull forma ta' sagrifiċċju jew ta' dbatija. Innutaw illi l-aċċidja allura għandha x'taqsam mbagħad ma' las għax jibda dieħel las u għas kbir. Għax nibda kemm jista' jkun l-affarijiet ma nagħmilhomx. Imma barra li huwa għas importanti naqraw illi inti bil-mod il-mod tibda ma tagħmilx dak li għandek tagħmel issa u hawnhekk. Kollha kemm aħna qegħdin f'post u f'dan il-ħin. U f'dan il-post u f'dan il-ħin jiena rrid nagħmel xi ħaġa. Imsejjaħ nagħmel xi ħaġa waħda. Fl-aċċidja jiena nibda nagħmel kollox barra dak li għandi nagħmel issa u hawnhekk. Allura l-aċċidja iġġalek tinħela f'ħafna distrazzjonijiet. Wieħed jibda, suppost jagħmel din imma mbagħad jagħmel l-oħra u jaqbad l-oħra u xi kultant distrazzjonijiet tajbin waqt l-aċċidja aħna nivvintaw mit skuża. U ġieli mit skuża tajba, kważi mit skuża qaddisa biex wieħed ma jkomplix pereżempju l-istudju li għandu jagħmel, biex wieħed ma jkomplix ix-xogħol li għandu jagħmel, biex wieħed ma jaffrontax id-diffikultà li għandu jaffronta. L-aċċidja ġġelna naħarbu f'ħafna affarijiet apparentament tajbin imma mhux dak li jien suppost nagħmel issa u hawnhekk. Allura l-aċċidja twassalna biex ngħixu ħajja mingħajr ordni, ħajja diżorganizzata totalment, ħajja fejn ma nosservax ordni jew regola ta' ħajja. Ħajja pereżempju fejn tonqos il-kapaċità li nirreżisti, pereżempju li nirreżisti għat-tentazzjonijiet. U allura bħala konsegwenza l-aċċidja dan id-dnub kapitali dan wieħed mis-seba' rjus ta' dnubiet il-mejta, allura wieħed jibda jitlef ħafna u ħafna ħin prezzjuż. Wieħed jibda sempliċement jgħix hekk kif tiġi, kif jiġi, allura anke mbagħad ħafna kurżità, ħafna libertà lis-sensi, ħafna ovvjament tentazzjonijiet. U nispiċċaw biex fil-ħajja tagħna jekk jien miżewweġ nittraskura d-dmirijiet prinċipali tiegħi. Jekk jien qassejs nispiċċa nittraskura d-dmirijiet prinċipali tiegħi u nitlef lan id-direzzjoni ta' ħajti. Ħajti ssejr bla direzzjoni. Niġri l-hawn u l-hemm imma bla sens. U x'jiġri spiss fl-aċċidja, x'jiġri spiss la jien fil-fond tal-qalb minix kuntent b'dak li jien, b'dak li għandi, daħal dan il-ħsieb, daħal dan il-fellus f'moħħi. X'jiġri? Jiġri li mbagħad nibda kontinwament nibdel l-għażliet tiegħi. Ma noqgħodx f'post wieħed imma rrid nbiddel, rrid nesperimenta, rrid nagħmel kontinwament. U kemm il-darba nġibu raġunijiet tajbin biex nibdlu, għaliex li kieku nibdel, ara kemm importanti li nibdel, ara kemm hemm vantaġġi li nibdel. Fl-aċċidja jidħol dan il-bżonn fittizju, dan il-bżonn giddieb illi wieħed jikdeb, illi wieħed jibdel. Jibdel l-istat tal-ħajja, jibdel ir-raġel, jibdel il-mara, jibdel ix-xogħol, jibdel il-ħbieb, jibdel l-oġġetti li għandu, jibdel kif qatta l-ħin, bżonn
fittizju, ingannatorju li wieħed jibdel. Fil-ħajja ġieli hemm bżonn nibdlu, imma mhux meta mbuttati mill-aċċidja. Infatti spiss il-monaċi l-irħejb tad-deżert kienu jinsistu ħafna fuq l-istabilità. L-istabilità tal-post, l-istabilità fejn jien. Bħalissa jiena din is-sejħa tiegħi hawnhekk. Issa illum hawnhekk. Hawn jien. Dan li għalih jien imsejjaħ. Infatti ġieli pereżempju fil-konfront tal-vokazzjoni tagħna, pereżempju San Ignazju ta' Loyola, l-fundatur tal-Ġiżwiti, jinsista ħafna li jekk inti wara li inti għażilt l-istat ta' ħajtek għax ħassejtek b'responsabilità wara li tlabt, wara li ħsibt fil-fond, wara li ħadd parej, għażilt l-istat ta' ħajtek, ħassejt li Alla tisejjaħlek għalhekk, pereżempju, jgħid minn hemm il-quddiem il-problema m'għandix tibqa' għamilt sewwa jew le, imma ssir kif se ngħix is-sejħa tiegħi illum u hawnhekk. Ovvjament l-aċċidja fejn għandna din id-diżordni ta' ħajja, dan il-ġiri lawnu lem bla ordni, din ir-reżistenza biex nagħmlu dak li għandi nagħmel, din ir-reżistenza għal kull forma ta' dbatija, ovvjament iġġib magħha ħafna dwejjaq, ħafna nuqqas ta' paċi, ħafna pessimiżmu, jiena nibda nsejr imxebba kull imkien, kollox jibda jdejjaqni, u ovvjament tidħol ħafna lejra. Ovvjament lejra tmur timxi jitfid mal-aċċidja għaliex. Għax jekk jien m'iniex kuntent b'ħajti, jien nara l-oħrajn u naħseb ara dawk kemm hu sewwa, ara li kieku għandi dik il-ħaġa li għandha dik jew li għandu dak, u tibda tidħol allura lejra. Għax m'iniex kuntent b'min jien u b'dak li jien. Allura ovvjament kontinwament nibda nixxenna għal dak li m'għandix. L-immaġni xi ftit hija l-immaġni li jagħtu l-irħejb tad-deżert, il-patrijiet tad-deżert, il-patrijiet tal-ewwel hekk mijiet ta' snin tal-Knisja, hija l-immaġni tal-patri fit-tieqa. Il-patri fuq ħoġor it-tieqa iħares il-barra. Dejjem iħares il-barra u mhux lejn daru lejn dak li suppost jagħmel. Il-patri li dejjem qisu jimmaġina l-ħajja ta' barra u jixxenna għalija ara li kieku qiegħed hemm barra. Hemm inkun sew, hemm inkun kuntent. U l-problema tkun li jien nibda nilludi luħi fuq is-sabiħ ta' barra, ċoe l-immaġni ta' barra nibda neżalta, ċoe dak li jien m'għandix, dak li jien minix, nibda nimmaġinaħ preċiż, perfett, mill-isbaħ. Allura immaġina ftejt, jekk daħalli jekk dan il-ħsieb fuq pereżempju r-raġel tiegħi. Nibda ngħid li jien żbaljajt, ir-raġel tiegħi żbaljat għandu 100,000 difett, jien nibda nimmaġina raġel ieħor u nibda ngħid dan ir-raġel tal-ġen, bla difetti ta' xejn, ma jgħajjaqat, kwalitajiet sbieħ, biżel, gustus, mhux se jixjieħ, mhux se jikrieħ, ma jissaħħan qatt. ċe nibda nimmaġina affarijiet li mhumiex, li ma jeżistux, imma nibda nilludi ruħi li dak li jien m'għandix jew dak li jien minix kollox sabiħ, kollox perfett, kollox tal-ġen. Ejjew ninnutaw għalhekk kif xi kultant f'ħajjitna jidħol dan il-vizzju kapitali, l-aċċidja, tidħol fejn. U ġieli jgħaddu ġimgħat, xhur, mhux snejn li ninħakmu minn dan il-vizzju, xi kultant mingħajr ma nafu. U wkoll il-vizzju tas-soċjetà tagħna, ċoe aħna qed ngħixu f'soċjetà fejn kontinwament nejjew nixbew mill-ewwel u rridu dejjem l-affarijiet ġodda. Titkellem mal-adolescenti, hekk l-aktar kelma li toħroġ minn fommhom hija kif xbajt, bored, kemm boring din il-ħaġa li ma nafux noqogħdu hemm. U din il-ħaġa narawha kontinwament, anke sempliċement minn kif nużaw il-social media. Kontinwament qed nagħmel xi ħaġa u naqleb biex nara, kontinwament qed nagħmel xi ħaġa u rrid niċċekkja xi ħaġa ġdida biex jien ma nagħmilx dak li għandi nagħmel issa u llum. Dan kollu ovvjament joħloq sens kbir ta' insodisfazzjon, joħloq ħafna tih il-qalb, ħafna pessimiżmu.
U mbagħad nispiċċa ġeneralment inħossni vittma kontinwament tas-sitwazzjonijiet kollha. Vittma. Jiena vittma ta' dawk ta' fuq ix-xogħol, jiena l-vittma tal-mara tiegħi jew tar-raġel tiegħi, jiena vittma tal-istorja ta' ħajti, jiena vittma tal-familja tiegħi, jiena vittma u alla jiena vittma it-tort dejjem hu tal-oħrajn. Allura t-tort il-karriera, it-tort il-vokazzjoni, it-tort dak ta' fuqi, eccetera, eccetera. It-tort mu ta' ħadd ħlief illi bħalissa maħkum minn dan il-vizzju kapitali, l-aċċidja li daħlet fil-qalb u qed tagħmel rebus minn ħajti. U ninnotaw li xi kultant iż-żewġ reactions tagħna waqt dan il-mument tal-aċċidja jistgħu jkunu tnejn. Jew nagħmel reazzjoni li fija nibda ma nagħmel xejn. Allura apatija sħiħa, indifferenza, diżinteress għall-affarijiet, kollox ixebbani, nuqqas ta' btejt. Apatija sħiħa. Jew inkella ġieli dan il-vizzju joħroġ billi jien nibda dejjem nagħmel aktar affarijiet. Allura nibda naħdem aktar, nimla totalment l-aġenda tal-ġurnata tiegħi, attività kontinwa, ngħaddi minn ħaġa l-oħra, traxnat il-ħin kollu, imma għaliex għax fil-verità ma rridx nieqaf u naħseb għax fil-verità fil-qalb hemm xi ħaġa li mhix sejra sew. Allura importanti li jien ma neqafx u ma naħsibx. U ġeneralment għalkemm inkun qed nagħmel 100,000 ħaġa, jien ġeneralment inkun irrabjat, inkun qares, ma tistax tkellimni. Ġeneralment ikun sinjali li għalkemm qed nagħmel 100,000 ħaġa m'hemmx il-paċi tal-qalb. Għax fejn hemm il-paċi tal-qalb, hemm il-ħlewwa, hemm l-imħabba. Jekk jien nista' nkun qed nagħmel 100,000 ħaġa imma hemm ħlewwa f'ħajti, hemm widna li lesta tisma' hemm għajn attenta, allura ġeneralment anke jekk qed nagħmel ħafna affarijiet, aktar qed nagħmilhom b'sens, mhux biex naħrab. Tajjeb, xi ftit għamilna hekk daqsxejn ta' dijanjosi ta' meta jaħkimni dan il-vizzju kapitali tal-aċċidja. Fil-fond, meta jaħkimni jien qed ngħid, Alla żbalja miegħi, Alla mhux preżenti f'ħajti. Ara kieku tani xi ħaġa oħra. Ara kieku għandi dejk. Ara kieku fil-passaġġ għalijek ippermetta li Alla jiġri, kieku kont inkun kuntent illum naħdem nagħmel, imma Alla żbalja, Alla mhux preżenti. U allura fejn se niltaqa' mal-Alla jien? Se niltaqa' f'ħajti. Illum. Biċ-ċertezza illi hu jaħdem fil-ħajja, illi hu preżenti. Anke forsi meta ma narax. Bħalma ma rajniex fuq is-salib ta' Ġesu. Fuq is-salib ta' Ġesu taħseb li Alla qiegħed hemm, taħseb li Alla qed jaħdem hemmhekk, iħalli din l-inġustizzja ssej. Imma fil-verità kienet jaħdem u kif kienet jaħdem. L-aktar li kienet jaħdem, meta l-aktar kien jidher li huwa assenti, li hu nieqes. Għalhekk jew sempliċement biex nispiċċaw hekk nagħtu xi rimedji żgħar kontra l-aċċidja. Xi rimedji żgħar meta taħkimna din il-marda. L-ewwel nett il-perseveranza fl-għażliet. Li jien nippersevera fl-għażliet tiegħi, l-għażliet illi kont qed ngħixhom sewwa qabel imma f'daqqa waħda kollox infixel. Fl-għażliet illi jiena ħadt ċertu serjetà b'moħħi f'posti fit-tal nippersevera fl-għażliet. It-tieni rimedju ejjew ninħallu minn bżonn eżaġerat illi nkun dejjem sew, illi ma mbagħad illi kollox jimxi plain sailing. Ejjew ninħallu minn dan il-bżonn. It-tielet rimedju għandu x'aqsam mal-perseveranza, l-istabbiltà. Tafu intom hekk meta fl-ordinazzjoni saċerdotali isejħulna u aħna rridu wieġbu hawn jien. Kemm ikun sabiħ li fi żmien tal-aċċidja u mhux biss ngħid hawn jien. Naf li inti miegħi mulej, imma bidju fija tiegħi hawn jien. U dan se ngħix hawnhekk. Ovvjament fi żmien l-aċċidja l-importanza tat-talb
ċo l-importanza li niftaħ qalbi mal-mulej u nitolbu jdawwalni jew għax kif qed naraw xi kultant jien għaddejt minn żminijiet għaddew xhur li kieku ma fetaħlix għajnejja xi ħadd, ma kontx ninduna li jien m'għaddas f'dan il-vizzju. U ltqajt ma' nies l-istess li nħoss li għaddew snin u dejjem għexu dan il-vizzju mingħajr ma jafu. Għalhekk il-bżonn ta' talb li jlaqqana tassew mal-qalb tagħna ma' dak li qed ngħix, mal-kelma talla li ddawwal il-ħajja. It-talb lil mulej kontinwament biex jenna ma nkunux ħafna ngannati għalmenu, ħafna imqarqa. Għax l-iskop ovvjament tax-xitan fil-ħajja tagħna u li jiddaħħalna f'nażba mingħajr ma nindunaw fejn bil-mod tiegħu. Għalhekk l-importanza tal-viġilanza tas-sara li wieħed ikun watchman tajjeb, attent għal dak li qed jiġri f'qalbu għal dak li qed jidħol fil-qalb. Għaliex kontinwament fil-qalb jibda dieħel minn kollox mingħajr ma ninduna. U kemm importanti li kultant u tant niftħu qalbna ma' xi ħadd li qiegħed imexxina jew li jista' jmexxina. Jew importanti li niftaħ qalbi u lest inħalli xi ħadd li mexa xi ftit fil-ħajja tal-fidi aktar minni jmexxini. Ovvjament mhux ħammur niftaħ qalbi ma' xi ħadd illi maħkum mill-aċċidi aktar minni, imma ma' xi ħadd li kapaċi jaqra ftit is-sitwazzjonijiet ta' ħajti. Ġeneralment aħna meta nkunu f'da sitwazzjonijiet nippruvaw nirraġunaw aħna waħidna, inħawdu aħna waħidna, nifhmu aħna l-affarijiet waħidna, mentri jkun hemm bżonn kontinwament fil-ħajja illi aħna nitkellmu u niftħu qalbna ma' xi ħadd. Rimedju ċkejken ieħor huwa l-ordni fil-ħajja. Li jiena jkolli ħajja u ġurnata ordnata. Il-ħażen ġeneralment ma jissapportix l-ordni. Aħna stess għandna qawl fil-Malti żomm l-ordni u l-ordni jżomm lilek. Ġesu jgħidilna xi ftit mod differenti, jgħidilna sewwa għaddej tajjeb u fidejl. Int kont fidejl faithful fil-ftit u jien se nafdak fuq ħafna. Idħol fil-għena ta' sidek. Għalhekk li jiena nkun faithful għall-affarijiet iż-żgħar tal-ħajja ta' kuljum, għall-affarijiet iż-żgħar mistennija minni issa u hawnhekk, illum u f'dan il-post. U fl-aħħar in-nota li bija bdejna. Li f'ħajti jien infittex dejjem aktar inrot ħajr u nfaħħar lil Alla. ċu li jien nkun entużjasta l-ħajja, knoqgħod ftit naħseb kull ma għandi huwa don, kif semmejna fil-bidu, kull ma għandi ġimgħoti lili. U allura jekk jien nilbes in-nuċċali tajjeb, jiġifieri li kull ma għandi huwa don u xejn ma kien bid-dritt, imma huwa don, huwa rigala xi ħadd ħabni, allura bil-mod il-mod fil-qalb tidħol ir-ratti l-ħajr, tidħol it-tifħir u aktar ma nrot ħajr u nfaħħar, aktar il-qalb tinfetaħ. Kemm tallimna l-liturġija stess tal-Knisja. Hekk min is-soltu jgħid is-salmi ġieli taraw lilna l-qassisejn jew forsi l-patrijiet is-soliet, imma ċert li hemm ħafna wkoll lajċi, ħafna mill-poplu Alla li jitlob bis-salmi, dak li ġieli ngħidulu l-għasar jew il-matutejn jew it-talb tat-tifħir ta' żbieħ il-jum. Filgħodu flaxija, iż-żewġ talbiet li jiġbru l-ġurnata huma fit-talba ta' filgħodu jingħad il-Benediktus, imbirek il-mulej Alla ta' Izrael li ġiżur il-poplu, imbirek il-mulej. U flaxija rruħ tfaħħar il-kobor tal-mulej. Biex jgħidilna li il-ġurnata tagħmel sens u ħajti tidħol bin-nuċċali, nebda nara bin-nuċċali tajjeb jekk jien qalbi tkun mimlija tifħir u ratti l-ħajr. U l-aħħar kelma. Aħna u nħarsu lejn is-salib, qed nippruvaw li f'kull ġurnata fl-aħħar inħarsu lejn is-salib kif kien jgħidu Don George Preka huwa l-ktieb il-kbir. Iċ-ċertezza li Alla jaf x'inhu jagħmel. U iċ-ċertezza li Alla kapaċi jeħlisni u joħroġ is-sabiħ minn kull ma għext, minn kull ma għandi, minn kull ma jien. Illi Alla kapaċi joħroġ il-ward mix-xewk. Kien kapaċi jagħmel dan fuq it-tislib fil-mewt ta' ibnu u kapaċi jagħmel l-istess ħaġa f'ħajti. Ejjew għalhekk ma naħarbux minn ħajjitna, ma naħarbux minn dak li jien. Ejjew ma naqgħux skjavi tal-vizzju kapitali tal-aċċidja,
imma nibdew ninfetħu dejjem aktar għal dak li Alla jixtieq jagħmel f'ħajti illum. Nagħmlu ftit ħin quddiem il-mulej Ġesu u nitolbuh biex nilqgħu lilna nfusna kif jilqana hu.
Nirringrazzjaw ħafna lil Father Noel. L-appuntament tagħna huwa l-aħħar riflessjoni għada fit-8 ta' filgħaxija. Il-lejl it-tajjeb lil kulħadd.